Is-sif filgħodu x'andret intervista ta' Andrew Azzoppardi fuq 103 FM mal-kap tal-Oppożizzjoni li kompla bil-messaġġi tiegħu ta' partit ankrat fil-passat. Skont Bernard Grech il-partit tiegħu fega l-pajjiż bil-ġid. Daħħalna anke fis-sittinijiet it-turiżmu bqajna dejjem insaħħu fuqu. Hekk fgajnih il-pajjiż bil-ġid. Quddiem dikjarazzjonijiet bħal dawn anke l-preżentaturi rimarkalu kif l-ekonomija Maltija tikber f'ġimgħa fejn ingħataw sinjali qawwija ta' rkupru mill-pandemija u ċifru uffiċjali ewrow li l-ġid nazzjonali sa tmiem is-sena li għaddiet jisboq dak tal-2017 jiġifieri qabel il-pandemija b'9 biljun euro. Iżda għal Bernard Grech huwa biss għandu viżjoni għal pajjiż. Li aħna b'responsabilità nkomplu nimbuttaw il-viżjoni tagħna li hija l-unika viżjoni li teżisti llum. F'intervista ta' sija spikkaw iktar dikjarazzjonijiet li tiegħu biss tajjeb, Bernard Grech jisħaq li wara li tneħħa Adrian Delija huwa għamel l-avvanzi. Sena u nofs inħoss umilment li għamilna avvanzi kbar. Dan sostnieh f'kuntest li l-preżentatur staqsih fuq l-irtirar f'daqqa ta' 4 kandidati nazzjonalisti fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali.